xetla ta' minn storbi u għax tqajjem li xieħ saru seba binti kif ġejt daqsek tar isma sabċina nixwilek ftit ħobs msaħsaqajk ta' fitli xala il-bib bil-mod emxint libsa mela xkanajt fitri għalli fidi issa nħitulek jien il-qalb zid u tinkwetax tiftaħ ħalqek xejn tballax tini dawk idejk għandek 20 lira on fuqha kif trid basta terġa' tiġi xi ftit nan u żgur li se terġa' tarani nan imma issa aħjar biss tismani għax mill-mod jew viċin xorta nħossok fil-qrib jasla żmien fejn nerġa' ngawdik nan dik id-daqqa tfakkarni f'istejjer ta' mument li bħal-riħ donnu sejjer u x'ser niġi ma nafx għaliex jaf ikun tard u memorja nibqgħu nan naħseb qed tiċċempel ommok illi ftit id-delesel għajat ftit qed tinstemisek ġobir binti kif sirti u kollox bi kbir law ma dekx tersa insejtu iġġek u kull darba li ġejt inti levittek kienu isbaħ ta' tfuliti il-babrati kif imbdiltu sirtu moħħkom fiċċuċati tinkwetax tiftaħ ħalqek xejn tballax tini dawk idejk għandek 20 lira on fuqha kif trid basta terġa' tiġi xi ftit nan u żgur li se terġa' tarani nan imma issa aħjar biss tismani għax mill-mod jew viċin xorta nħossok fil-qrib jasla żmien fejn nerġa' ngawdik nan dik id-daqqa tfakkarni f'istejjer ta' mument li bħal-riħ donnu sejjer u x'ser niġi ma nafx għaliex jaf ikun tard u memorja nibqgħu nan għalkemm mhux miegħek għex ta' l-ġrajja ta' kemm kienet sabiħa l-ħajja dik il-kelma rid ngħid bħalma l-bqija jien smajt xtaqt li stajt ngħidlek nan